L-Ambaxxatriċi Amerikana Gina Abercrombie Winstanley inawgurat uffiċjalment il-Malta-US Alumni Associaton filwaqt li għamlet intervent matul l-ewwel laqgħa u rispondiet ukoll għas-sessjoni ta' mistoqsijiet li kienu jirrigwardjaw suġġetti bħas-sigurtà fil-Mediterran, id-drittijiet tal-bniedem u r-rwol tan-nisa. Abercrombie Winstanley qalet li l-Amministrazzjoni tal-Istati Uniti tal-President Barack Obama qed taħdem għas-sigurtà fil-Mediterran u l-Lvant Nofsani b'intervent dirett fl-Iraq fejn issa ġew irtirati truppi u fl-Afganistan. L-Ambaxxatriċi qalet li l-Istati Uniti jridu li jkun hemm żewġ pajjiżi indipendenti għal Iżrael u l-Palestina fejn iċ-ċittadini jgħixu fil-paċi u jkun hemm ir-ritorn tar-refuġjati Palestinjani. Abercrombie Winstanley tkellmet ukoll dwar it-tranzizzjoni demokratika f'numru ta' pajjiżi Arab bħat-Tunezija u l-Libja u għalhekk infetaħ uffiċċju speċjalizzat ġdid fid-Dipartiment tal-Istat. Hija faħret ir-rwol ta' Malta waqt il-konflitt fil-Libja u ddeskriviet lil pajjiżna bħala l-infermiera tal-Mediterran. L-Ambaxxatriċi tkellmet ukoll dwar l-immigrazzjoni u qalet li l-Istati Uniti ser ikomplu jgħinu lil Malta permezz tal-programmi għar-refuġjati fejn aċċettaw numru kbir ta' immigranti matul dawn l-aħħar snin. Abercrombie Winstanley qalet li fis-settur tal-immigrazzjoni regolari Malta wkoll għandha rwol importanti li tista' tkopri dik tal-ġlieda kontra it-traffikar tal-bniedem u biex jingħelbu tbatijiet li l-vittmi tfal u n-nisa qed jgħaddu minnhom. Finalment qalet li l-immigrazzjoni kienet storja ta' suċċess fl-Istati Uniti u sostniet li l-istatistika turi li 30% tal-immigranti fetħu negozju ġdid fl-Istati Uniti li minnhom 18% kienu negozji żgħar u medji. Abercrombie Winstanley qalet li tinsab lesta li taqsam din l-esperjenza f'dan il-qasam mal-Gvern Malti.